Lura l-flusek infakkarkom li għadna kif konnet nitkellmu ma' Albert Frendo dwar student loans, issa jmiss li nitkellmu ma' missieden regolari tagħna Jasmine Mizzi biex naraw l-andament tas-swieq. Jasmine, tinsellim lek. Nsellim. Jasmine, kif kien l-andament tas-swieq internazzjonali matul din il-ġimgħa? Kenna ġimgħa fejn wara wkoll diversi xhur fejn qed naraw l-isħma internazzjonali jżidu fil-valur, erġajna kenna ġimgħa minkejja biex ngħidlek xi turbulenzi li qed ikonna fis-swieq, ġimgħa pożittiva swieq internazzjonali kemm fl-Amerika kif ukoll anka fl-Ewropa, bl-eċċezzjoni tar-Renju Unit fejn rajna l-FTSE 100 iċedi ovvjament fuq diversi aħbarijiet anka qabel il-ftehim u wara l-ftehim inċertezzi li għadhom għaddejjin. Minkejja da fis-swieq internazzjonali u anka minkejja diversi tħassib fuq it-tkabbir ekonomi partikolarment rajna l-indiċi l-Euro Stoxx 50 pereżempju fl-Ewropa jżid 0.75%, id-Dow Jones ukoll viċin 1%, rajna wkoll żieda fil-Ġappun, rajna wkoll pjuttost fl-istess livell is-swieq fiċ-Ċina. U dan ukoll wara li l-President Trump minn żmien għal ieħor jaġġornana fejn ikunu waslu l-ftehim, fejn ikunu waslu t-taħdidiet u forsi qed naraw li hemm iktar ċans illi in-negozjati ikunu fil-pożittiv. Għalhekk ġimgħa pożittiva għas-swieq internazzjonali. Tajdilna ftit dwar xi aħbarijiet li ddominaw din il-ġimgħa. Kif ġa konnet ngħidu ovvjament il-Brexit u forsi issa nidħlu naqra iktar fid-dettall. Imma rajna aħbarijiet importanti fl-Amerika partikolarment fejn rajna pjuttost b'sorpriża waqa' fil-retail sales fl-Amerika u allura dan iġib miegħu iktar tħassib fuq it-tkabbir ekonomiku globali. Infatti, fix-xahar ta' Settembru rajna li il-poplu Amerikan inaqqas l-infiq tiegħu, rajna tnaqqis ta' 0.3% f'Settembru l-iktar tnaqqis li rajna minn frar illi għadda. Ovvjament, jista' jkun li kien hemm l-impatt tal-gwerra fuq in-negozju bejn iċ-Ċina u l-Amerika. Mbagħad ukoll dan ikun xahar partikolari fejn ukoll ikonna it-tfal imorru l-iskola u allura jista' jkun li l-konsumatur ikun qed iżomm di f'moħħu. Rajna wkoll fl-Ewropa fil-Eurozone inflation, il-rata ta' inflazzjoni taqa' l-iktar livell baxx kważi għal dawn l-aħħar 3 snin, minkejja illi anka Mario Draghi fl-aħħar intervent tiegħu li għamel rajna illi l-Ewropa għandha x-xewqa illi l-inflazzjoni tikber. U minkejja illi qed jagħtu jew ħajibdew jagħtu iktar stimolu u d-direzzjoni li waqqgħu wkoll ir-rati tal-interessi, allura l-banek partikolarment iridu jħallsu biex iżommu id-depożiti tagħhom, il-flus tagħhom mal-ECB u issa qed naraw anke kumpaniji illi jiġu wkoll penalizzati tal-li jżommu flushom fil-banek. Rajna wkoll allura dan hemm xi ħaġa li mhux qed taħdem kif jixtiequ il-Banek Ċentrali. Jew il-Bank f'dan il-każ il-Bank Ċentrali Ewropew. Allura hemmhekk qed tiġi l-mistoqsija imma daw il-miżuri li ħadna fil-passat u li qed nieħdu bħalissa huma l-miżuri tajbin u għalhekk wieħed irid iżomm iktar anke kif jerġgħu jibdew diħlin ċertu miżuri ġodda biex naraw dan jistax ikun pożittiv biex il-banek l-ekonomiji jibdew iżidu xi ftit ir-rata tal-inflazzjoni anka viżavi il-fatt illi r-rati tal-interessi qed jonqsu u allura dak suppost jistimula iktar infiq u allura suppost tola l-ħajja. Dan mhux qed isir u rridu naraw kif ħanibqgħu għaddejjin f'dan ir-rigward. Naħseb kien hemm aħbarijiet oħrajn, l-aħbarijiet fuq in-nies li jsibu x-xogħol l-Amerika ma kienx hemm xi tibdil jew kemm konna qed nistennew wara dak kien pożittiv, imma mbagħad kien hemm l-IMF ukoll illi terġa' tagħti indikazzjoni illi tkabbir ekonomiku globali fid-dinja jista' jkun iktar kajman matul din is-sena u anke s-sena d-dieħla.
Ġezmint, waħda mill-aħbarijiet li dominant il-ġimgħa bla dubju ta' xejn kienet il-Brexit u biex xtaqt insaqsik għandna deal jew m'hemmx deal għax għadha daqsxejn. Mela, id-deal mal-Ewropa sar kif anka kien irnexxiela wkoll tilħaq ftehim. L-ex Prim Ministru Theresa May irnexxielu wkoll forsi ħafna ma stennewx illi il-Prim Ministru il-ġdid ukoll jasal għal dan il-ftehim. Jidher li ż-żewġ partijiet ċedew xi ftit punti fuq il-Customs Union, punti fuq il-VAT, punti l-iktar wieħed importanti naħseb ukoll id-direzzjoni u l-importanza tal-ftehim li jkun aċċettat mill-Irlandiżi. U ġat naraw ftit wara jew anke ftit qabel ma ġie mħabbar illi ż-żewġ partijiet laħqu l-ftehim rajna d-DUP illi jgħid kategorikament li ħajvvota kontra is-sibt meta ħajjitressa il-vot. Is-sibt tgħaddi mill-Parlament. Ekku, ġifieri issa il-ftehim irid jgħaddi mill-Parlament Ingliż. Diġà il-partiti tal-oppożizzjoni qed jgħidu illi ħajvvotaw kontra. Kif għadt id-DUP li tifforma parti mill-Gvern fil-Parlament biex ngħidu hekk tivvota mal-Gvern qed jgħidu li mhux aċċettabbli għalihom li Boris Johnson kien maġġel wisq biex jilħaq ftehim at all cost u allura diġà hemmhekk għandu parti mill-maġġoranza li ġa tilef iktar fin-negattiv. Di tista' tiġi estiża iktar l qudiem jekk ma tgħaddix. Issa, jiġifieri jekk issa il-Prim Ministru ħajiddependi minn dawk il-membri parlamentari li vvutaw kontra il-ftehim ta' Theresa May. Immissa wkoll għandu dawk il-membri parlamentari li kienu jew għadhom konservattivi imma li hu biex ngħidlek keċċa l barra u allura rridu naraw dawk kif jivvutaw. Li ħajkunu importanti jekk hemm deputati mal-oppożizzjoni, partikolarment fil-Partit Laburista, illi jistgħu li kienu favur il-Brexit illi jistgħu jivvutaw mal-Gvern. Imma n-numri għadhom mhux daqshekk ċari jekk ma jgħaddix illi il-vot ma jgħaddix, allura l-Prim Ministru suppost irid jitlob l-Unjoni Ewropea biex iġeddet għal 3 snin, għal probabbli 3 xhur, skużawni, u hemmhekk naraw se jiġri. Imma jgħid elezzjoni tgħaddix biex issir elezzjoni jew le qatt irridu naraw. Tkellimna f'diversi programmi preċedenti dwar ir-rati tal-interessi u rġej semmejta llum ġeżmint hemm fil-fatt il-Fond Monetarju Dinji issa kontra l-fatt li investituri u istituzzjonijiet skużawni qed jieħdu aktar riskju minħabba rati ta' interessi baxxi. X'intqal f'dan ir-rapport? Dan japplika kif qed tgħid inti għall-kumpanija anke l-enfasi qed isir fuq kumpaniji ta' assigurazzjoni, pension funds, imma wkoll għaliex japplika wkoll għall-investituri. Għaliex hemm pressjoni nafu li rati tal-interessi huma baxxi, allura qed ikun hemm pressjoni kemm fuq dawn il-kumpaniji biex jipproduċu riżultati jew imaxijiet aħjar jew sostenibbli għall-investituri tagħhom u allura peress li rati tal-imax baqgħu jaqgħu hemm it-tendenza illi dawn l-istituzzjonijiet jieħdu aktar riski fil-investimenti tagħhom. U l-IMF qed tagħti din it-twissija li anke r-regolatur għandu ikun iktar viġilanti u l-investituri ta' dawn il-kumpaniji ikunu marfa bil-deċiżjonijiet li jkunu qed jieħdu dawn l-istituzzjonijiet. Issa, f'daw l-aħħar ġimgħat smajna bis-saga ta' fund manager magħruf ħafna Ingliż Neil Woodford li daret issa fuq il-fund supermarkets ukoll. X'kienu l-aħħar żviluppi? Ovvjament di konna tkellimna fuqha wkoll diġà. Dan kien fund manager biex ngħidu hekk wieħed mill-iktar renomati fir-Renju Unit. Illum issa biex ngħid hekk il-fondi li kien imexxi ħajġu magħluqin. Imma issa kif attint min kien ibiħħom l-iktar li primarjament kumpanija fir-Renju Unit illi għandha kif attinti aħna ngħidulhom fund supermarket. Forsi. U jagħtu jiġifieri dawn l-investitur jista' jagħżel minn ħafna skemi ta' investiment kollettiv primarjament online. U dawn il-fund supermarkets ikollhom lista illi jisom ikun qed jażluha huma imma ma jkunx parir. U jidher biċ-ċar illi din il-kumpanija kienet qed timbutta ħafna lil dan il-fund manager
U allura issa id-domanda qed tiġi mistoqsija kemm huma effiċenti, kemm huma importanti illi l-investitur ma joqgħodx fuq dawn il-fund supermarkets illi għax ikollhom lista peress li da ma jkunx parir jista' jkun qed tiġi l-mistoqsija daw kellhom xi interessi għaliex kienu qed jimbuttaw daqshekk lil dan il-fund manager anke meta l-andament tal-iskemi tiegħu kienu sejrin ħażin. U issa naraw ir-regolaturi fir-Renju Unit kif ħajaġixxu għal ovvjament pressjoni ħafna minant l-investituri fir-Renju Unit u anke mhux fir-Renju Unit biss. Ġesmint, ma nafx kemm baqa' ħin, imma xtaqt li forsi naċċennaw ftit fuq is-suq lokali. Suq lokali din il-ġimgħa territorju negattiv, kellna 12 sem li jaqa' fil-valur, fosthom minnhom ukoll li jaqgħu fil-valur mhux ħażin, imma l-indiċi suċeda din il-ġimgħa 1.4% andament differenti mis-suq internazzjonali fl-istess ftit ġranet. Grazzi ħafna Ġesmin ta' dik l-informazzjoni l-update fuq is-swieq. Bekk wasalna fit-tmiem edizzjoni oħra ta' Flusek minn ħadd tiegħi bħal dejjem nixtieq nirringrazzja lil New Age Media, lil crew tekniku ta' Net Television, nirringrazzja lil sponsors tiegħi u fuq kollox ilkom tal-li segwejtuna. Nagħmel appuntament magħkom għal ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin.